Għandna bżonn insara li ma ridux jibżaw jidħlu fid-dinja ta' dik hija l-leġiżlazzjoni, ta' dik li hija l-liġi, l-avukati, dak li hija l-ġustizzja, l-rati pereżempju. Ma nibżawx li konna nsara li jkunu impenjati f'daw l-oqsma, ħalli verament iġibu l-valur vera tal-ġustizzja u mhux ikun hemm affarijiet oħrajn moħbija eżisti għaddejjin. L-istess anka il-ħidma li jsiru minn avukati li mhix kwistjoni ta' flus, anka fejn jieħdlu pereżempju affarijiet ta' separazzjonijiet isna l-ewwel soluzzjoni promovu mill-ewwel dina mill-aspett legali, kemm grazzi tal-anka għandna l-qorti tal-medjazzjoni aħna u Malta. Però li konna avukati b'valuri li kun jistgħu jwasslu anka hekk dak li huwa autentiku uman għax il-Vanġelju għamilna aktar bnedmin kif kont qed nispjega qabel. Għandna bżonn eżistijej hekk persuni li jieħdlu anka b'ispirazzjoni nisranija fejn tidħol l-affarijiet taż-żgħażagħ, il-mod kif nieħdu ħsieb żgħażagħ li tant delikata biex nakkumpanjaw żgħażagħ fil-mixja tagħhom illum. Xi kultant faċilment li ċerti affarijiet inħalluhom f'idejn nies li hekk m'għandhomx il-valuri veri li jagħmlu bnedmin vera ġifieri, u aħna nirtiraw bħala Knisja forsi minn ċerti oqsma anke maż-żgħażagħ. Ċertament eżistej dawn huma kollha sfidi illi l-Knisja, mhux qed ngħid biss Malta, ma fil-kontinent tagħna Ewropew illi rridu naffaċċjawhom, ma rridux nibżgħu, ma rridux ningħalqu ġewwa. Irridu nsibu l-qawwa tal-apostli rċevew f'Pentekoste u noħorġu l-barra miċ-ċenaklu ħalli mmorru waslu l-Kristu f'daw l-oqsma, mhux biss bil-predikazzjoni, però anke b'azzjonijiet konkreti, persuni konkreti illi jieħdu ħsieb verament idaħlu l-Ġesu, il-valuri tal-Vanġelu, ispirazzjoni nisranija vera f'dawn iċ-ċirkostanzi kollha li kont qiegħed qed insemmi. Allura eżistijej, se nagħmlu? Se naqtaw qalbna meta qed naraw dinja soċjetà Ewropa tant qed titbiddel fil-valuri fil-kultura tagħha? Le. Nemmerdu nisimgħu mill-ġdid il-kelma li Franġisku sema mis-salib ta' San Damjan. Franġisku mur sewwi l-Knisja tiegħi li kif tara qed tiġġara. Fil-Knisja għall-poplu tagħha, Knisja n-nies li jiġġarfu bid-nuqqas ta' valuri, bid-nuqqas ta' mħabba ta' Kristu, bid-nuqqas ta' mħabba lejn il-Vanġelu, lejn il-kelma ta' Alla lejxin tagħha. Irdu mmorru nagħtuh lura il-Vanġelu mill-ġdid, bil-ħajja tagħna, bil-predikazzjoni tagħna. Dan ifisser ħaġa waħda, rridu nissalbu. Franġisku ġar fuq il-pjagi ta' Kristu. Mhux kienu xi ġugarel fuq Christmas tree, però kienu sinjal li biex tagħti il-Vanġelu lura titissallab ma' Ġesu. U forsi dik l-isfida vera li għandna aħna. Forsi dak li jisfidana vera mhuwiex kemm hu qiebes biex ixxandar il-Vanġelu llum. Li jisfidana vera huwa Ġesu. Li jistedinna biex nerfu s-salib u nimxu warajh. L-isfida ma tiġix mid-dinja fir-realtà. L-isfida hija mill-Alla. Mhix id-dinja li tisfida l-Alla, u Alla li jisfida d-dinja fl-imħabba tiegħu, bil-verità tiegħu. Però inti lest illi verament terfa' s-salib biex tagħmel dan kollu. Inti lest illi terfa' s-salib fuq il-post tax-xogħol biex twassal il-valur tad-dinjità tal-ħaddiem, il-ġustizzja mal-ħaddiem, id-drittijiet tal-ħaddiem. Inti lest illi terfa' s-salib sabiex fil-politika inti twassal valuri verament umani, favur żwieġ, favur il-familja, favur il-ħajja, kontra droga. Inti lest li terfa' s-salib biex fis-sistema edukattiva verament tiġi malma l-verità u mhux l-opinjonijiet. Ovvjament ikun hemm lokal diskussjoni għax aħna komunità li niddiskutu u niddialogaw, però naslu biex infittxu l-verità u l-edukazzjoni titwassalna lem u mhux għall-poter.